Sa'issa, il-bidu tas-seklu 20 der li kien nieqes minn kittieba nisa. Iżda kull ma jmur, ir-riċerka qed ittella fil-wiċċ kitbiet ta' nisa li kienu għoddhom intesew ma' żmien. F'din ir-rokna, nitkellmu ma' Jasmine Sharples dwar Mary Caruana u Ondina Tajjar, żewġ kittieba li publikaw fir-rivista Leħen il-Malti fis-snin 30. Ondina Tajjar u Maria Caruana kienu l-ewwel żewġ studenti li daħlu għal diploma tal-istudji farmaceutiċi fl-Università Malta fl-1931. Dak iż-żmien dik kienet xi ħaġa rivoluzzjonarja il għaliex tajibna ninsemmu li ma' 6 Ġunju ġifieri saret rivoluzzjoni oħra u dik kienet li ġew ammessi l-ewwel żewġ nisa għall-istudji tal-Università li kienu Tessie Camilleri u Blanche Huber, waħda fl-arti u l-oħra fil-Mediċina. U mbagħad dak iż-żmien li tkun marra u li tidħol kors tal-università kienet impossibbli. U allura fl-1917 saret rivoluzzjoni oħra li ftit nitkellmu fuqha, li ma rivoluzzjoni waslet biex illum hemm iktar studenti nisa jistudjaw università minn studenti rġiel. Fl-1930 Mary Caruana u Ondina Tajjar kienu żewġ studenti li daħlu l-kors tal-farmaceutika ta' spizjar għaw ta' diploma ta' farmaceutika u gradwaw fil-1933 u mod partikolari it-nejli huma kittieba ta' novelli qosra fl-Leħen il-Malti. Mary Caruana publikat 5 novelli u Ondina Tajjar publikat 3 novelli. Huma novelli interessanti ħafna u għandhom struttura interessanti ħafna, speċjalment huma għandhom fundamenta realizmu. Imma il-kitba ta' Mary Caruana għandha laqta wkoll poetika u għandha stil partikolari għaliha. It-tnejn, Ondina Tajjar kienet ta' nisa l-ludi, nisla minn Rabbi Jacob Israel li ovvjament emigra lejn Malta fis-seklu 19. Kienu jgħixu l-belt, rabbit il-belt u mbagħad mar toqgħod iktar ta' San Ġiljan u mietet fl-2000 u ħerba fl-età ta' 92 sena Firenze. Il-ġenera li kitbu fl-Leħen il-Malti huma short stories, novelli u huma stejjer qosra ħafna u huma stejjer tista' tgħid soċjorealistiċi. Għaliex jirreferu għal-qagħda soċjali ta' Malta ta' dak iż-żmien. Partikolarment insemmi pereżempju l-istorja ta' Mary Caruana, pereżempju Domingo il-Miġnun jisema, l-lum mhux titlu li jiġi konsider bħala politikament korrett. Imma tajt jitkellem fuq il-sfidi li kollu jaffaċċja Domingo li kellu problemi ta' saħħa mentali. Jitkellem ħafna fuq jitkellmu dawn l-istejjer fuq il-faqar, fuq is-sena tas-sajt, pereżempju dik qabda ħut ta' Mary Caruana, ġifieri dawn l-istejjer qosra għandhom jagħtu jishom stampi ta' kif kienet is-soċjetà Maltija dak iż-żmien, pereżempju x'għad ikollu tarbija u l-familja tagħha kienet tkun kbira li dawn ma kienux irid jgħidu li xi ħadd sajwella tal kien joħorġu tfal il barra minn ġodda dar, insomma komplikazzjonijiet kollha. U dik qed tiġi ħaġa ta' spiss. Allura dawn kienu stejjer għandhom fundament qawwi fil-ħajja reali ta' dak iż-żmien, ġifieri qed nitkellmu l-1930-jat. Li nafu li Ondina Tajjar kienet attiva fil-Kumitat tal-Istandardizzazzjoni tal-Malti qabel 1934 u allura ikkontribwiet il dan u hemm rakkont interessanti fuq Ondina Tajjar fis-sens li meta Mussolini invada l-Abbisinja fit-tletinijat fil-household ta' Tajjar fil-belt dawk kienu jitkellmu bit-Taljan. U għal raġunijiet ta' konvenjenza politika iddeċidew li wara l-invażjoni ta' l-Abbisinja il-familja tibda titkellem bil-Malti fid-dar biex ma jidrux li huma italofili. U di kienet xi ħaġa li tat spunta l-iżvilupp tal-Malti li mbagħad ġi sostitwit
bħala l-lingwa uffiċjali tal-pajjiż fi żmien l-Ingliżi. Jiġifieri għaliex inti jekk kont trid tidher li titkellem bit-Taljan jew tissapporta dan kont tidher qishek pro-faxxista u allura kienet ħadu deċiżjoni delibera li ma jitkellmux it-Taljan fid-dar. Għandina kienet ukoll tikteb kemm bit-Taljan u anke bil-Malti. Pubblikat dan novelli kifet sal-1935 imma mbagħad ma nisimgħu xejn fuq daw iż-żewġ kittieba nisa l-ewwel kittieba nisa novellisti nafu bihom fil-ħin il-Malti għaliex kienu membri tal-għaqda tal-Malti tal-Università. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.